Il-Gvern saħaq li llum l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tgħid bil-kuntra ta' dak li kienet tgħid qabel dwar li Malta m'għandix bżonn impjant ieħor għall-ġenerazzjoni tal-elettriku. Illum jidher li mhux tal-li l-Partit Nazzjonalista rrikonoxxa dan il-bżonn, iżda qed jgħid ukoll li Malta għandha bżonn sors addizzjonali ta' enerġija, saħqet stqarrija maħruġa mill-Ministeru tal-Enerġija. Il-Gvern spjega kif pajjiżna llum għandu 3 sorsi ta' enerġija: l-enerġija rinnovabbli, il-produzzjoni tal-elettriku mill-power stations f'Dellimara u l-interconnector. F'dan il-kuntest, l-interconnector filwaqt li jipprovdi flessibilità addizzjonali fil-ġenerazzjoni tal-elettriku mhux dejjem jipprovdi l-irħas u l-aktar enerġija nadifa, spjega l-Gvern. Il-Gvern saħaq li l-operat tal-interconnector wera li din it-teknoloġija hija suscettibbli għall-inċidenti, bħalma ġara bil-ħsarat li seħħew fl-aħħar ġimgħat meta l-interconnector ġarrab ħsarat li se jdumu ġimgħat biex jissewwew. Għaldaqstant huwa importanti li t-taħlita ta' sorsi ta' enerġija li tuża Malta tkun ibbażata fuq numru ta' riżorsi, irrimarka l-Gvern li qal ukoll li riżultat ta' tkabbir ekonomiku teżisti żieda fid-domanda l-enerġija. Il-Gvern saħaq li deċiżjonijiet bħal dawn ma jistgħu qatt jittieħdu bla pjan serju fit-tul. Meta tieħdu d-deċiżjonijiet bla doċċ, spiċċajna xtrajna power station li taħdem bil-heavy fuel oil, saħqet l-istqarrija tal-Ministeru tal-Enerġija. Għall-iskop ta' pjanar serju, ġie kkummissjonat studju komprensiv biex jidentifika l-aħjar sorsi li l-pajjiż għandu juża fis-snin li ġejjin, filwaqt li jikkunsidra aspetti tekniċi, ekonomiċi u ta' sigurtà fil-provista. L-esperti li tqabdu ma mistennija jipprovdu l-konklużjoni tagħhom matul din is-sena u wara dan il-Gvern ikun f'pożizzjoni aħjar biex jikkonsultaw jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji b'mod għaqli. Barra minn hekk, l-iżvilupp ta' dan is-settur se jkompli jieħu konsiderazzjoni l-bżonn li Malta tilħaq il-miri tagħha Ewropej biex jitnaqqas il-karbonju fl-arja. L-istqarrija fakret li dwar il-ħsarat li seħħew riċentament fl-interconnector qed isiru l-investigazzjonijiet neċessarji biex tiġi determinata l-ħsara li saret. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.